Fl-ewwel diskors tiegħu bħala deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista, il-perit Daniel Micallef propona li kummissjoni mmexxija minn Louis Grech sa mhux aktar tard minn Settembru ta' din is-sena tidentifika u timplementa r-riformi li hemm bżonn fih dan il-partit. Daniel Micallef stqar li l-viżjoni tiegħu hija bbażata fuq 3 punti prinċipali: it-tiġdid tal-partit, it-tisħiħ tal-kunċett ta' moviment u tfassil tal-futur ta' pajjiżna. Huwa sostna li kif usa postu fil-Partit Laburista hekk ukoll jista' jagħmel kulħadd ġej minn fejn ġej. Irridu naħdmu sabiex flimkien nassiguraw li l-ħitan li ħottejna ma jerġgħu jitilgħu qatt. Anzi, irridu naħdmu ferm aktar sabiex nattiraw aktar nies. Daniel Micallef spjega kif fil-ġimgħat li ġejjin se jkun hemm 10 gruppi biex ifasslu triq il quddiem u li se jservu biex jikber is-sens ta' dialogu. Dan filwaqt li qal li ser ikun qed jikkoordina sabiex fl-għeluq il-100 sena tal-partit dawn il-gruppi jfasslu mitt oġġettiv għall-futur ta' dan il-pajjiż. Il-viżjoni tiegħi li nara dan il-partit jevolvi fi stakeholder ewlieni u distint fis-soċjetà tagħna. Stakeholder ġenwin, oġġettiv, li jressaq l-idejat tiegħu, li jipparteċipa fil-konsultazzjonijiet pubbliċi li jsiru, li jikkritika, li jagħmel l-iskrutinju li jkun hemm bżonn. Dejjem infakkar huwa l-gvern li joħroġ mill-partit, mhux viċi versa. Mingħajr partit ma jkollokx gvern. Il-President il-ġdid tal-Partit Laburista Ramona Tart bdiet l-indirizz fil-Konferenza Ġenerali Straordinarja billi stqarret li l-Partit Laburista emmen fiha sa mill-bidu u ta' l-opportunitajiet kollha. Hija spjegat kif dak li qed jiġri fil-Partit Nazzjonalista ma jiddefinixxix il-politika f'pajjiżna. Ikkuntrastat l-għaqda li hemm fil-Partit Laburista ftit xhur biss wara elezzjoni għal mexxej ġdid mal-firda fil-Partit Nazzjonalista 3 snin wara li Adrian Delija ġie elett bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Aħna ma tagħmlilniex differenza x'politika tħaddan, x'sess tħaddan. Aħna ma tagħmlilniex differenza minn fejn int, minn huma ommok u missierek. Ma tagħmlilniex differenza jekk m'intix Malti u barrani u x'reliġjon tħaddan. Din il-umiltà li ġibilna s-suċċess. Hija appellat lil dawk it-tfajliet kollha li jixtiequ jidħlu fil-politika biex ma jaqtawx qalbhom u jduru lejn il-Partit Laburista li joffri l-opportunitajiet kollha għal dan il-għan.